Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Mercedes-Benz Malta, Welby's Supermarket, Me Direct, KFC, Majoka Spas, Positive Parenting Malta, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi. Illum għandi lil Ryan Polabella. Hello! Kif aħna? Okay, int? Għaddej inta sissa. Grazzi tal-istadina. Oh, very, very welcome. Mela, ismani Ryan, inti għandek ommok u missirek, tajjeb, ilhom ikoni f'Malta. Naħseb kemm ilek int. Li twilet iva. Huwa fatt. Tajjeb. Mela, it-tifel ta' Polabella u Georgina. Ekku. Just in case. Jekk ma tafux, just in case. Qed ninformawkom illum. Huwa naħseb diffiċli li ssib l-identità tiegħek meta għandek ikoni bħal daw, però int mhux tal-li nexxielek issib l-identità tiegħek, imma meta tkellimna naħseb wieħed mill-iżgħar maestri kif tajda, mexxej tal-orkestra u jiġifieri you found your place big time. L-ewwel nett ngħidlek grazzi tal-li taħseb li jiena sibt posti u qed nagħmel l-affarijiet tiegħi u issa wasalt fi skala forsi li fajnejk. Imma ġo fija taf x'ngħid għatfadalli sallum għandi 35 sena u xorta jkun hemm dak mhux ħanejt dubju imma għandi ċertu challenge ġo fija li ngħid isma' irrid nasal iktar, dejjem irrid nistudji iktar, dejjem irrid nkun aħjar. Jiena kif qed trabbejt familja ta' mużika, ġifieri jien ma stajtx ma nidħolx f'din linja. Fi faddik tkellimnija. Inti jiena naħseb li bniedem bħalek ma tistudjaħiex il-mużika. Tajjeb, mela. Studjajt ħafna inti il-mużika, però għandek ċertu talent li huwa kif ngħidu bl-Ingliż a God-given talent li inti mbagħad issudajt. Sewwa, jiena meta kont żgħir kelli widna tajba ħafna li għennitni. Meta kelli 4 or 5 kont mal-Malta Children's Choir dak iż-żmien. U jiena kont eċċentriku ħafna meta kont żgħir, meta kont tifel. Spjegali. Jien bażikament ADHD u hyper. Meta kont tifel kont hyper ħafna. Illum il-ġurnata nikkontrolla iktar, imma meta nkun komdu madwar in-nies inkun iktar hyper u kulħadd kif tgħid jara fil-karattru tiegħi. Allura ma kellix kwiet meta kont żgħir. Imma kelli widna tajba ħafna. Allura dak iż-żmien meta kienu jalmuna l-harmonies hekk wieħed kull section. Qatt ma kont noqgħod attent. Imma bla ma nkun naf it-teacher sa tallimni. Pereżempju tgħidli, Ryan għax m'intix attent, kanta ħieli di second voice, third voice. Kont inkanta ħiela, u t-tieni parti okay. U konna naqbadhom mill-ewwel. Fil-fatt anke pereżempju biex nistudja l-pjanu, jiena wkoll għandi memorja tajba. Tiġi mill-mużika, niftakar ħafna bl-ismieħ. Sewwa. Allura biex nistudja l-pjanu għax jiena l-ewwel bdejt bil-pjanu. Allura kull ġimgħa inħallis għall-aħħar ġurnata sakemm immur qabel il-lesson ngħaddihom darba. Il-teacher mbagħad tgħidli, studjajthom. That's ADHD. It is. Allura għandi memorja tal-ismieħ tajba ħafna u għandi affarijiet tal-widna naqbadhom malajr.
Li titwiled bihom dawn l-affarijiet. Tista' tgħid. Hija intuitive. Huwa, imma hawn nies li mhumiex pereżempju fil-mużika li għandhom perfect pitch. Perfect pitch bażikament huwa li tara f'nota, pereżempju do eżempju tisma' si, qed tifhem. Hawn nies li huma perfect pitch u mhumiex qegħdin fil-mużika qasbis jafu. Dak iż-żmien kienet rari li tisma' xi ħadd jgħidlek perfect pitch, naħseb kienet komuni dak iż-żmien ma kienx il-norma. U qisu missier beda jirrealizza u qal isma' Tama forsi għal-mużika għax ovvjament naħseb kull missier jixtieq lill-ibnu li jidħol fl-istess qasam u fl-istess gost, ikollu l-istess gost insomma. U bdejt il-pjanu. Ngħidlek il-verità l-pjanu qatt ma kien l-istrument tiegħi. Inħobbu għadni ndoqqu sal-lum il-ġurnata, pero qatt ma kien l-istrument tiegħi. U qatt ma kont nistudja b'missier beda jinkwieta. U meta kbirt, kelli qisu xi 16-17 sena, kenna l-konverzazzjoni. So bdiet hekk. Raj, pa. Inti ħajtek fejja tara miexja. Ta' 16-17, it was the talk. Ġivisa 16-17 kont grif, bil-fors, jina kifetlek, kont ġen ta' tifel, m'għandix kwiet, tifhem, u kont imferfex, ovvjament tfal, 16-17 għadek tfal, ma tkunx għadek sibt triqtek, ta' fin. U għalli fejja tarak fil-skola, tarak fil-mużika, ovvjament t-tażel karriera t-speċjalizza f'xi ħaġa. Jien għetlu jien għetlu l-mużika nħobba u nixtieqa tkun ħajti. Għalli mela bni, t-studjana iktar ux vera l-pjano, tipo ma tistax t-dependi per eżempju fuq il-talent naturali, bit-talent naturali ħadd ma wasal imkien, t-traumu, t-studja. Eżatt, id-disciplina. Id-disciplina, bħal kollox. Għetlu ifhem, għetlu qatt ma kelli dik l-imħabba li l-istrument tiegħek li tixtieq nistudja inti, għetlu naf li importanti u naf li għall-armonija biex tiġi tikteb kif hux fatta huwa l-qofol ta' kollox il-pjanu għax huwa. Però għetlu mhux l-istrumenti, għalli mirax tixtieq iddoq issa ċans. Għetlu ngħidlek il-verità, għetlu dejjem kelli ċertu mħabba li il-bass gitar. Għalli vera, għalli għandi bass gitar antika. Għalli prova, u naraw. U bdejt niprova, u bdejt naqbad, ovvjament bdejt naqbad. Beda jirrealizza li bdejt nistudja iktar dal-istrument. Allura ħadni bis-serjetà minn dak il-moment. Allura ħadni għan teacher, u mdaqsek, the rest is history, u bqajt indoq il-bass. Il-papa qatt ma għalmek u lilek? Jekk ħallimni. Eżin l-istrument. Għatma kena dik il-parent teacher kif tgħid, għatma għad bil-qiegħda ġieli ta' mhux ħanejt qatt. Naħseb meta kbirt kelli iktar lezzjonijiet minn għandu milli meta kont iżgħar. Issa jista' jkun għax forsi kont vera ġenta tifel ħanerġa' ngħidha splodut. Le m'għandix aptit wara ġurnata xogħol, għandu raġun, għandu mit-telf raġun. Però mbagħad meta bdejt nikber u bdejt nidħolna iktar fid-dettall, fl-armonija, fl-orkestrazzjonijiet, fuq il-mużika, żviluppajt kif tgħid il-widna tiegħi għal x'tip ta' mużika nħobb. Iktar beda jisu jieħu interess. Imma dejjem ħalla f'idejja u llum il-ġurnata ġili jessaqsini għal-opinjoni dwar l-orkestra u hekk tipo nieħu gost għax dan huwa bniedem li fajni hemm taraġġ li ma nistax nilħqu li hemm u hemm pedestal li jiena nagħmel x'nagħmel qatt ma ħanilħaq and that's okay for me. Jiena dejjem nittama li għall-inqas nasal tarġa jew żewġ turġien inqas minnu u nkun kontent. U n-nies ovvjament jirrealizzaw li stinkajt u provajt nagħmel l-almutijaj biex forsi nkun tal-kobor tiegħu. Jiġifieri Ryan meta kien żgħir u l-mamudda di kienu dejjem busy għax nista' nimmaġina min jaf kemm kellhom gigs u min jaf kemm kellhom x'jagħmlu. Fej kont inti, kif kont qattaħax, kif kienet il-ġurnata tiegħek?
Mela, il-ġurnata tiegħi meta kont tifel ovvjament u missieri kienu jaħdmu ħafna f'hotels, tiġijiet, avvenimenti, festi, irħula. Trabbejt. Narak sejr. Għax illum qed niftakar dak iż-żmien ġifieri ġieli kont immur qudiesiet l-irħula l-festi magħhom u ma kellix kwiet u kien wasal f'punt fej u missieri kienu jew ħalluni man-nanniet u mbagħad meta miskina ħallitna n-nanna missieri xi kienet l-iktar li tieħu sibi meta kont żgħir kienu ħalluni mal-babysitters. Allura tfoliti hekk dejjem mhux differenti presso poco. Dak iż-żmien kienet diffiċli ħafna. Ħanajdlek ħallit impatt fuqek, kont innissjahom. Dak iż-żmien iwa. U ma kontx tifhimha, ovvjament tfal. Imma llum il-ġurnata ngħid ma ntihomx tort. Fl-ebda punt. Ma ntihomx tort. U speċjalment illum nimmaġina li jar il-ġenituri li huma fl-istess qasam. Speċjalment tnejn. Nimmaġina li tkun għarax illum il-ġurnata tant kemm hawn xogħol u hekk il-ħajja tant kemm saret maġla. Aħna tnejdu fin-90s dak iż-żmien, 91, 92, 93. Illum times 100 naħseb tiġi. Imma dak iż-żmien kont inħossa u fil-fatt kont ngħidilha l-ommi meta ħajkolli ħuti biex inqattana aktar ħin magħhom u hekk illum il-ġurnata imma bad tikber u tibda tifhem. Meta tkun żgħir twaħħal fik innifsek. Dejjem qed nagħmel xi ħaġa ħażin jew qed indejjaqhom. Ma jridux jifhem miegħi. Joħoss. Tifhemu le dak iż-żmien imma llum il-ġurnata nibda ngħid ma nistax inżomm xi ħaġa kontri u għax hija xogħolhom u xogħolhom sabiħ ma nistax nimmaġina jiena ma nagħmilx l-istess affarijiet nipprova nkun iktar preżenti. Imma xogħolhom dak il-ħin. Ma xogħolhom dak il-ħin. Spontanju ġieli pereżempju tirċievi telefonata kif illum il-ġurnata nirċievi telefonata jiena isma' għada hekk u hekk ċumbum iridu jaraw x'iridu jagħmlu bil-fors. ħajja diffiċli, ma ħajja sabiħa, imma diffiċli wkoll. Ma jekk ikollok it-tfal int. X'taħseb li tagħmel? Mela, mhux ara għax qed noħroġ ishom ma kinux preżenti f'ħajti, kienu preżenti f'ħajti jew missieri u pruvaw jinvolvuni għax imbagħad peress li kont fil-Malta Children's Choir meta kont żgħir, kont inqatta' ħafna ħin ma' missieri fil-musicals u hemmhekk ġiet l-imħabba tat-teatru għalija. U allura kont nieħu nipparteċipa f'musicals bħal Evita, Fiddler on the Roof, Sound of Music u affarijiet bħal dawn. U vera rawwimt ċertu mħabba. Ukoll rawwimt il-vizzju li dejjem norqod tard. Għax il-ħinijiet ta' mużiċist huma li huma. You're a night owl, whether you like it or not. Allura għalhekk dejjem illum il-ġurnata ngħid il-ħajja ta' mużiċist freelancer speċjalment huwa diffiċli. Għax m'għandekx ħin. Ma rispondejx id-domanda tiegħi. Għandek raġun. Dort li ħafna naħseb ifhem bħala missier qed nimmaġina li nipprova ninvolvihom kemm nista'. Ovvjament qatt ma ħankun dak il-ġenitur li ngħidilhom isma' dell-linja u dell-linja bil-fors. Jiena fejn huma komdi it-tfal kontent jiena li jixtiequ jagħmlu jekk kontenti jisewwu their conditions kontent għalihom no harm no foul naqwa li narhom kontenti għalija. Imma nibdejjem nipprova ninvolvihom għax il-mużika hija sabiħa, ħafna sabiħa. Alla ħares ma tkunx il-mużika għalija. Għadek kif jiena din nixtieq insemmi xi ħaġa li tra kull min inkellem hawnhekk, in-nies bħalek li mużiċisti kbar, personalitajiet kbar, hemm common denominator bejnietkom kollha li meta kontu żgħar, kontu l-outcast, il-bullied, id-differenti, u din irrid insemmija għaliex jekk hemm forsi xi omm, jew forsi hemm xi teenager li qed jarana, li forsi jħossu jew tħossha mdejqa jew l-omm jew il-missier li qed tarana li qed tinkwieta fuq it-tfal tagħha li huma bullied, din xi ħaġa li ma nistax ma nsemmijiex għax look at you now. Inti kont
bullied ukoll meta kont teenager, fit-teenager, Eżatt, għawejt, kont option ħafna, ovvjament għamu misseri huma minn huma, ovvjament għandak iż-żmien it-tfal. Meta tajtom kienu bullijaw ħabba l-ġenituri tiegħek? Ħabba l-ġenituri tiegħi ovvjament jaraw l-ommi jgħidu affarijiet ta' tfal. Imma inti meta tkun żgħir tħossom to a certain level, l-lum il-ġurnata tgħid tgħaddi kelma jew taf inti. Imma meta tkun fil-moment, tkun fil-moment. Le meta tkun fil-moment u meta dejjem titfaċċa mal-istess nies. Diffiċli, ġifieri jiena ħanajd open li kont nara x'nagħmel biex nevita mmur l-iskola. Kont daqshekk martirju, ġifieri kont naħseb master biex nisib skuża biex nevita l-iskola. Kienet daqshekk ħażin hija. Imma jiena ta' bniedem li jiena rawwimt ċertu qoxra dak li ġrali li l-lum il-ġurnata saħħitni. U ma jiddispjaċini xejn li għaddejt minna, għax għalmitna ħafna. U l-lum il-ġurnata għandi 35 sena tittaħfer u tittinsa, tittejt dak kien perjodu minn ħajti li għallimni ċertu affarijiet u tajjeb li ngħidu wkoll li life gets better. It does. You grow up, you grow out of things, you move on. It does get better, ġifieri għal min qed jarana jew jisma'na. Inħeġġeġ l-ommijiet li forsi għandhom nittama li għaddejjin minn l-istess forsi sitwazzjoni bit-tfal tagħhom. Life does get better. It does. Għalhekk xtaqt insemmija għax kull lejja ngħidu ħafna mill-personalitajiet minn nies li ġew li huma n-nies li llum il-ġurnata vera marru tajjeb fil-karriera tagħhom, jiġifieri. U din il-common thread. Il-kreattivi, jisu. Jiena dejjem ma nafx l-oħrajn jiġifieri minn kellek fuq dal-programm ma nissoponi l-istess ħaġa għalulek, dejjem konna nkunu dinjalina. Eżatt. Ġol iskola. Id-differenti, dejjem naħsbu f'affarijiet oħra fejn it-teacher kienet tallimna l-maths, physics, whatever. Għanna konna diġà qed nimmaġinaw jew minn ħajpitter jew x'qed tisma' f'moħħok, jew qed tisma' melodija, jew x'tista' tikteb, jew x'tista' tipprattika, jew qed timmaġinak fuq park ta' teatru għalija tnejt, imma u sfortunatament l-iskola dak iż-żmien hekk kienet kulħadd ġabor ma' waħda li għada taħi. Għada. Ma rridx ngħidha għax ovvjament m'għandix tfal ma nistax imma hija problema li ħafna min-nies u ħafna u Malta għandna ħafna talent u ħafna nies kreattivi u hemm bżonn aktar inċentivi biex forsi inrawmu u nipproteġu dak it-talent li għandna f'pajjiżna. Fl-opinjoni tiegħi anyway. Naqbel. Inti ta' 9 snin, ta' kellek 9 snin, isek sibt din il-fil ta' li toġbok ħafna l-orkestra fil-fattat li ta' 9 snin tlajtu. Ekku. Kien il-millennium, il-pantomima, il-Manuel, u kien wasal l-aħħar performance tal-eluq tas-sena. Issa, it-tradizzjoni hija li kulħadd jitla fuq il-park ħlief il-mużiċisti bil-maestro inkluż biex jieħdu tazza xampanja u kulħadd ikanta Auld Lang Syne. U insomma, missieri tas-sinjal lill-orkestra biex jibdew. U jien kont ma' ġembu dakinhar, ovvjament New Year's, li t-tifel, jisa sabiħa, u kif bdew. Jena ta' tifel li kont ġisma rajtu xem u panikjajt. All right, ħanaqbatu nitla. Tlajt u bdejt immexxi l-orkestra. U kolħat joxa u jitħa u l-udjenza ċab u minn dakinhar l-emmek jissu xaħġa bozza xielet ġo fija li oġbitni ħafna. Jien l-mħabba tal-orkestra ġiet minn qabel ngħidlek il-verità. Jien ħobb ħafna l-mużika tal-films. U John Williams huwa aspirazzjoni assolut għall-karriera tiegħi. U qisu minn dakinhar bdejt
nifhem u għajnejhom fetħu għal ċertu affarijiet li qed isma' nixtieq nagħmelhom għal ħajti kollha dawn l-affarijiet. Nixtieq immexxi l-orkestra, nixtieq nidħol fil-mużika iktar fid-dettall. Minn dakinhar isu. Ma nafx kif nispjega. Fil-fatt inti studjajt l-università. Ekku. Studjajt biex issir Kompożizzjoni. biex issir composer. Eżatt. Tajjeb tikteb il-mużika. Dik għadha fil-bucket list. Dik għadha fil-bucket list, ejju. Għax ġew affarijiet oħra. Ekku, dejjem kien il-pjan li nkun kompożitur, imma ġew il-ħajja għalhekk hija sabiħa, għax ma tafx fejn sejjer. Ma tafx x'inhu ġej. Qiegħed fl-istess linja, imma m'iniex qiegħed fl-istess linja fl-istess ħin. Mhux hekk. Jekk tagħmel sens. Mhux hekk. U ngħidlek il-verità li mmexxejt l-orkestra l-ewwel darba, ħansemmija, ġiet out of the blue għax missieri kemm kelli 26-27 kienet jipproduċi The Phantom of the Opera MFCC ta' għali. U peress li kon producer kellu ħafna affarijiet fuq moħħu u l-pjanu huwa li u kien jiddereġi. U jiena kont isni assistant musical director, kont noħseb il-rehearsals, kollox nara li kollox sew, allura l-mużika kont nafa sew. Ħalli li kont nafa minn tfoliti għax jien il-musical buff. U wasanna production week u tela missieri u indunajt kien inferfex kellu affarijiet oħra fuq moħħu, mħabba l-linfa, mħabba dwar, mħabba l-palk, ħafna affarijiet. Meta jkollok dal-affarijiet bħala producer, ġifieri ninżalu l-kappell, ma jkollokx moħħ. Il-mobile ma jaqafx, u rajtu sparpaljat u l-ewwel darba ngħidu pa hawnhekk na iktar slow, hawnhekk na iktar legato, hawnhekk na iktar mexxej. Mbagħad tajjat il-break, tipo guys, half an hour break. Mbagħad ħadni waħdi frokna, għalli rajħu xsibint, għalli jirrit nirranġa ċertu affarijiet da. Tlajt fuq il-podium, jiena msarni f'saqajja għara. Kemm ikun hemm nies fl-orkestra? F'din kien hemm 45 ruħ. Trial by fire naqa kienet. U bdejt, alla volja ma tantx kelli teknika tajba xil-left hand tiegħi kont jisni għasfur, dak iż-żmien għax l-ewwel darba kont eċitat. Imma mxejna. Fan li naf mxejna. U spiċċa rehearsal insomma minn act 1. Mbagħad mort lura d-dar miegħu u jisu nofs triq. Għalli raj. Apa. Int ħadd mexxija. Qedlu leta. Għalli int ħadd mexxija. Ara sa tagħmel jien mhux ħanitla' fuq dak il-podium. Int ħadd mexxija. U dak il-ħin jisni ħadd nifs qawwi u bejn konfidenza u biża għax kont naf li inkapaċi nagħmilha għax kont nafa. Imma biża għax responsabilta kbira l-ewwel darba din mhux musical faċli. Waħda mill-itqal. U mhux di mhux il-parroċċa tal-Knisja b'ħames rispett. U the rest is history għax l-ewwel performance niftakar. Għajdli xamil l-ewwel performance. L-ewwel performance għax dik kienet taqali, allura qed ħanoħroġ kulħadd seated, l-orkestra seated, ħanoħroġ u minix ħanħares warajja darba. Xej, ma ħarist. Allura ħarist rasi l-isfel, marit nara rħatt, dritt fuq il-podium, ikkonċentrat, orrajt naf xerrit nagħmel, ta' bdejt, act 1, spiċċajt, rasi l-isfel tħalt, act 2, rasi l-isfel tħalt, spiċċajt act 2. Fl-aħħar kif għamilt ek, naqta lil kulħadd, ħadd nifs kbir. Poġġejt rasi ġojdejja, jisni ma rridx nemmen li l-estiet l-ewwel performance, bagħad tħares lura ħadd il-baw u nara xi ta' nies. U ma naħsebx li nista' nirreplikaħ dak il-moment speċjali wisqarija. Ma nistax nirreplikaħ bl-ebda mod għax kol esperjenza tgħidli allura xejn ma jiġi daqs dak l-esperjenza għalhekk kol esperjenza fija tagħha. Imma dak il-moment ma naħseb ma ninsa kollox ma ninsix dak. Xi tħoss meta tkun qed tmexxi orkestra? Hija teknika, hija
hija namur għal-mużika, għal-melodija, xi tkun qed tagħmel meta tkun sejjerek? Għax kollha kemm aħna żgur. Ovvjament, xejjer idejh, eżatt, xejjer idejh. Ħadd ma jaf, xi tkun qed tagħmel? Mistoqsija tajba. Jiena naħseb hija ftit minn kollox. Jiena dejjem ngħid li mexxej tal-orkestra huwa li jaqgħad u li joħroġ l-imħabba minn dawk li qed idoqqu l-mużika. Jekk jirnexxielek tagħmel dik, ħatoħloq mument maġiku. Billi tagħmel hekk ixxejjer idejk jew ikollok attitudni ħażina jew ma turix ċertu passjoni u tifhem dak li qed jindaq u tkun taf x'in tagħmel, ma tistax toħroġ dik l-X Factor mill-biċċa li qed tidderieġi. Impossibbli. Mexxej tajjeb għandu passjoni qawwija, eċċezzjonali lejn il-mużika li jkun qed iħabbat. Jekk l-orkestra jarawk li għandek dik, ħajjirrispettawk u jirrispettawk iktar meta tkun taf x'in tagħmel ovvjament. Għax it's very easy to fake your way in it. Ejja ngħidlek. Għax ovvjament in-nies jgħidu mhux xejjer idejk you have basic knowledge of music. Anybody can wave his hands. Imma few can really delve into the music u jgħidu istra da vera jaf x'inhu jagħmel, vera jaf il-mużika x'qed toħroġ, xi tfisser il-kompożitur li kitibha x'trid tifisser meta ħaloqha. U dak li jagħmel mexxej tajjeb fl-opinjoni tiegħi. Feel the warmth of connection with the here and now with Mallorca Spa experiences and vouchers. Discover more at mallorca.com. Wellbees.mt, your favourite online supermarket. Free delivery on orders of €65 or more. Għalija, tajjeb li ovvjament il-mużika f'ħajti mhix l-istess għal-mużika f'ħajtek li qed nifhem huwa li inti tant bl-Ingliż ħanajda, you embody il-melodija li tantiċipa l-armoniji. Taf x'inhu ġej, allura tipprepara l-minu ġej. Eżatt. U tant trid tkun f'dak il-moment bleżat tiridu jitlu l-flutes, per eżempju. Eżatt. U dejjem ikkonsidra li inti ma' kull wave of the hand, bl-Ingliż, tlift il-kliem. Ma' kull wave of the hand, jekk iġġebbet ftit ieħor, l-orkestra ħajmorru miegħek. Jiġifieri frażi jekk hija one beat, jekk ħaġġebbetna iktar idejk, ħajżommuha ftit iktar minn one beat. Jiġifieri ġebbet idejk, jiġifieri nibqgħu sejrin. So inti għandek basic, għandek 1, 2, 3, 4, issa jekk nagħmel 1, 2, 3, 4, ħajġebdu it-tu iktar, għalla volja l-istess rhythm għandha tkun, imma dak interpretazzjoni. Ekku ħanajlek jiġifieri melodija jista' jkollha interpretazzjoni differenti skont il-maestro li jkun hemmhekk. U għalhekk tajjeb fis-sens inti jekk smajt il-Beethoven Fifth, jekk nidderġija jiena jew jidderġija ħaddieħor, forsi ħadd toħoloq espressjoni differenti jew ħadd instema' differenti għax għandna approach differenti aħna bħala diretturi tal-orkestra. Interpretazzjoni jiena dak is-sabiħ ta' l-umanità għalija li kulħadd iħoss differenti naħseb. Il-mużika taqadna, imma forsi inti tinterpreta mod, jien interpreta mod ieħor. U dik hija sabiħa. Fil-fatt naħseb l-emozzjoni li jew it-teknika tiġi l-ewwel. Ara, Meta tkun qed jekk jismawni naħseb tal-orkestra jassassinawni, ma naħseb għalija l-emozzjoni tirbaħ iktar mit-teknika. Taħseb li assassinaw kaxxina naħseb jekk taf it-teknika. L-emozzjoni naħseb tirbaħ ftit it-teknika. Għax tinspirhom inti il-mużiċisti tinsiex dawwa xogħolhom
dejjem qed idoqqu biċċi differenti, qed idoqqu taħt nies differenti, allura tiġi repetitiv naqa, allura forsi tintilef farka ta' passjoni ħanejtek. Forsi, ħanejt forsi. Allura inti li tiġi bl-entużjażmu, passjoni ġdida, huwa baħar jaqsam għalihom. Għal-qas mill-esperjenza tiegħi. Għax naħseb hija reċiproka l-enerġija li inti tagħti lill-mużika li tagħti lilhom. Ekku. Di anke jekk tkun kantant, jekk tmur u l-crowd ta' qudiemek, Perfettament. il-performance tiegħek jista' ta' għanejja. Ma jekk għandek crowd anke bħala preżentatriċi tmur fuq palk u tidduna li qed tippreżenta u qed tara kulħadd qed ħares lemmulaw, isek inti titlef il-qumf tiegħek. Eżatt. Jiġifieri. Ħanatik eżempju żgħir biex ma nsemmix kantanti jew kantanti Maltin bravi ma kulħadd għandu l-personalità differenti. Jiena darba kont mort il-Ġermanja u nara The Music of John Williams versus Hans Zimmer. U kien hemm preżentatur ma tkellimx kelma bl-Ingliż. Ġifieri bil-Ġermaniż mill-bidu sal-aħħar. Meta ngħidlek li żamni għax kellu l-personalità u żamm min-nies. Ma fimtux kelma sal-lum. Imma l-personalità dik li żomm, dik il-tongue in cheek li iżomm l-intonazzjoni, l-udjenza dejjem għandek dik il-connection magħhom. Dik il-maġija. Ma tirbaħab xejn. L-istess mexxej, kantant, attriċi, preżentatriċi, whomever. Dik waħda mill-iktar affarijiet importanti kważi iktar mit-talent. Kważi. Naqbel. Ma dekx kanta? Just shower iwa. Xi kultant iwa ta'. Jiddependi l-avveniment. Per eżempju l-aħħar darba li kantajt. Ma tantx għandek fiduċja ma fil-vuċi tiegħek. Ara, meta tikber tittażel linja tal-karriera, ma jistax ikun tagħmel kollox. 24 sija fil-ġurnata, 6 minnhom tittorqodhom b'xi mod. Torqodhom int. Ġili iva, ġili le, sometimes may be good, sometimes. Imma nkanta xi kultant. L-aħħar darba li kantajt kien Ġo Required, MCC huwa proġett għal-qalbi li vvintajt jiena, huwa symphonic rock, mill-bidu sal-aħħar bil-kor. U kantajt l-aħħar waħda x'kantajt. More Than Words. Saying I love you. U vera, kif tgħid. Moment speċjali għax imma kieku taf kemm neċita ruħi biex inkanta jiena. Jien għax minix konfidenti fil-kanti. Wow. Minix konfidenti. Qatt ma kont, Qatt ma kont. Ma nafx x'inhi, imma qatt ma kont. Forsi ma tħoss dik il-passjoni li tħoss għall-affarijiet l-oħra, allura automatikament forsi tħossok mhux daqshekk. Eżatt, inħossni forsi ftit ħafna inferjuri minn kantanti oħrajn. Kantanti l-oħra, so. Issa fil-mużika konfidenti ħafna, imma mill-aspett tal-kant minix, u qatt ma kont minn tfoliti, come to think of it. Ġifieri il-mama, sorry. U le, l-lum tgħid li rajja xiex ma tkantax għandek fuċi sabiħa u ngħidilha ma kemm ħanagħmel affarijiet ħanini. Imma ġieli nkanta, mhux waqaft, anke ġieli nagħmel backing vocals, I'm good with it. Waqt li nkun qed indoq, ġifieri mal-band. Nagħmel backing vocals, imma bħala frontman. Alla volja meta nkun frontman u mbagħad ninbidel il-karattru tiegħi, jkolli konfidenza enormi. Imma it's a persona. It's not me, it's a persona. Marar inkanta, but when I do, you perform. I perform. Il-mami tiegħek babbli ħafna. Iva. U ma naf, nara anki naħseb naqra impulsiva. Okay, all right. Ħafna. U l-papa tiegħek naqra iktar riservat u jisu grounds her. Iva. Ryan. Jien ngħidilhom il-yin yang ta' xulxin. Għax vera l-oppost. Dawk it-tnejn nħobbhom daqs id-dawl ta' għajnejja, ma vera l-oppost ta' xulxin. Adam u Eva, literalment. Jibbilanċew il-xulxin, attenti.
perfettament. U ma min taqbel iktar inti, fejn isib mux biex inġeldu għom. Le, l-lum il-ġurnata, eżin, nċajtaw fuqa. Meta kon żgħir kont iktar close mommi, ma iktar ma sirt nikber, bdejt insir iktar close ma' missieri. Jena meta kon żgħir ovvjament missieri dejjem kien barra mid-dar, dejjem kien jaħdem jew l-School of Music jew xi konċerti jew da mhux għax ommi ma kienx, imma missieri kienna iktar għax kellu l-musicals u kien jiddereġi l-ewwel hemm. Allura ma tantx kont naraħ, allura naturalment issir iktar close mommok. Mbagħad beda jisu jirrealizza naħseb, jekk insaqsih l-lum il-ġurnata, ma nissoponi li jekk, jisni li ma konx daqsek close miegħu, allura hemmhekk beda joħodni t-teatru miegħu tara u bdiet ġobni l-affari. U ovvjament iktar ma tikber, iktar ma tistudja, kelli affarijiet iktar komuni ma' missieri minn mommi, ovvjament, għax nista' niddeskrivilu l-mużika aħjar ħajjifhimni qed tifhem, mhux għax ommi leha, imma bħala kompożitur nista' nidħol iktar fid-dettall ma' missieri. Allura iktar ma kbirt, iktar sirt close ma' missieri. Ovvjament ħanejda llum il-ġurnata ommi naħseb jekk tisma' dal-podcast tgħid le ibni. Imma niċċajtaw fuq llum il-ġurnata u it-tnejn ħobbhom l-istess u ma m'għandix kliem għalihom. Imnalla kienu huma fajti. Kienu isom dejjem jibqgħu l-ikoni li inti Ekku. you hope to become. Dejjem u kifet u hija għax kultant in-nies ġieli ninserta pereżempju anke minn sħabi meta kont żgħir u inti għandek il-tapit mifrux, inti ssib kollox lest. Le. Vantaġġ jew żvantaġġ? Huwa mit-tnejn, għandek vantaġġ għax isek taf x'għandek tagħmel from a young age. ċoħet titgħallem. ċoħet titgħallem mill-esperjenza x'homma kummissierek qegħdin fl-istess linja. Però żvantaġġ kbir. Għaxiex, għax jena għandi zarbun kbir x'nimla. Għat ma jafa, tipo ħafna ħfef, you're a no one to become a someone without the family I have. Għat tifhem? Mbagħad jekk jirnexxielek, dak jirnexxielu għax il-papa tiegħu tiegħu hekk. Ekku. U diffiċli iktar għalik li jiena lek bdejna lill-podcast li ngħidlek jiena li hija inti għamilt ħaġa kbira li sibt l-identità tiegħek. Għax huwa faċli li jgħid dak ħadha l-parti. U bla ma trid il-konverzazzjoni kif tiftaħ. Inti t-tifel ta' tifhem? Mhux għax iddejjani huwa fatt. Jiġifieri they're my family, those are people who I look up to. But always. You are you. But I am me. Tifhem u l-lum il-ġurnata ftit nies li jafu ħajti kif inhi, ftit nies li issa jkunu jafu ta' xaraw la. Eżatt, jalla. Li jien għandhom xi kultant sa 3 ta' filgħodu sa 4 ta' filgħodu nkompli għaddej fuq il-mużika għax għandi deadlines u rrid inlestihom u filgħodu rrid inqum kmieni bħal kulħadd u nkompli l-ġurnata tiegħi. Ftit nies. Inti full time? Jien full time mużika. Jiena ħanajdlek lebda ommu missier ma jifirxu it-tapit għax ngħidu kif inhi sabiħa li jifirxu lek it-tapit tajjeb. U għajnuna dejjem ħajkun hemm. Imma inti trid timxi imbagħad fuq dak it-tapit. Inti jiena dejjem ngħid int min int ħadd ieħor jekk m'intix tajjeb mhux ħajqablek. Mhux hekk. Mhux ħajqablek u missieri naf kif inhu. Missieri jekk għamilt ħażin, jekk għamilt it-tajjeb mhux ħajgħidli. Imma il-ħażin ħajjimmirali u napprezza. Wow. Napprezza. Għax jiena naf fejn għamilt it-tajjeb. Ġifier ma jgħidlekx proset. Illum il-ġurnata sar jgħidli proset, imma meta kon żgħar ma kienx jgħidli. U sir napprezza dik. Għax kienet weġġani, imma naf li jekk jgħidli proset raj ħani qafem. Għax kien jaf il-karattru tiegħi. Dak iż-żmien. Inti tiddejjem. Raj għamil dik ħażin. Għamil dik ħażin. Ija pa, ma għamil dik tajba. Le, għamil dik ħażin. Tallem minn dik. Taffa. Issa it is tough. But I wouldn't have it any other way. Ma għallix brabja ta' ġifieri, imma għalmitni li tipo isma, it-tajjeb u ovvju. Il-ħażin tista' titranġa, it-tajjeb ħallih, għadda. Wow, okay. That's it. Ir-ranġa l-ħażin. Tox taħseb fuq it-tajjeb, l-ħażin ir-ranġa. Ovvjament flat biex nitkellmu mużika. Mużika, qed tifhem fejn tista' timprovja.
U dik vera napprezza, ħafna napprezza. U jiena l-onestà, illum il-ġurnata, jiena I'm proud to say li naf, dejjem nistaqsija l-opinjoni. Minn mużiċisti, minn kantanti, minn nies li forsi ma jifmux fil-linja tiegħi daqshekk. Dejjem nistaqsija l-opinjoni, għax illum il-ġurnata nibqa' ngħid li xi ħadd jista' jkollu opinjoni aħjar minn tiegħek. And constructive criticism is very, very, very important, speċjalment fil-linja tagħna. U sfortunatament mhux kulħadd joħodha. Mhux kulħadd joħodha. Which is very, very bad għalija. Għax jiena naf kif jiena ħanejdlek, għax nixtieq li jiena onestament bniedem kisiru tafuni m'għandix ħażen ġo fija. Jien jekk ħanejdlek għax jippurtani minnek u rridek issir aħjar. Imma xi kultant ċertu nies mhux ħajħaduha bl-istess mod. U hemm qiegħda l-biża' tiegħi fl-industrija tal-lum li constructive criticism ma teżistix. Xi ħaġa tajba. Kulħadd tajjeb, okej. M'hemm xejn ħażin fiha, m'hemm xejn affarijiet li stajt tagħmel differenti. Lum il-ġurnata ma tista' tgħid xejn, sfortunatament, hekk saret il-linja. Li I feel li għandna bżonn nbidluha din l-atteġġjament fl-opinjoni tiegħi. Forsi tkun inti l-ewwel, Le, diffiċli. Hija kif tgħid ġlieda kontra n-natura u għax ifhem hija diffiċli biex tisma' kritika minn ħadd ieħor fuqek innifsek ejja ngħidu l-verità. Sewwa, ovvjament. Speċjalment forsi jkun bniedem li huwa fl-istess rwol, Eżatt. pożizzjoni tiegħek. Eżatt. Allora tibda tidħol tajt. Tibda tgħid ngħid jew eżatt. U jiena vera ngħidha b'intenzjoni vera tajba. Onestament għax inħobb li nagħmel u rrid nara u dejjem nispira li nara l-perfezzjoni għalla volja ma teżistix u għat ma ħad teżisti ma tista' teqreb lejha fil-prodott li qed toffri. Imma dik hija l-industrija tagħna bħalissa. Nixtieq li ġifieri l-artisti l-ġodda hekk they'd be subject to it u jitkellmu u jgħidu isma' anke minn workshops jitkellmu ma' xulxejn more open. Isma' għamil affarijiet tajbin, għamil affarijiet żiena, and it's okay, kull artist, inti taħseb li Beethoven kiteb il-fift mill-ewwel qabad u kitibha. Le. Kiteb ġiex noti, probabbli nbidlu xi 5 darbiet, sakemm waslet fejn waslet. Kiteb kollox tajjeb, le ma kitibx kollox tajjeb, mhux kollox sabiħ. Da kull artist għamel il-kapolavuri tiegħu u xogħol inqas kapolavur. U m'hemm xejn ħażin billi tagħmel tiegħha. M'hemmx għalfejn kollox bravo. Opinjoni tiegħi anyway. Forsi min qed jisma'na. Ejja. Inti għatli li il-mużika hija l-unika ħaġa li lilek temozzjonak, jirnexxielek u tbikkik. Għalhekk qedlek l-ewwel diffiċli biex insib il-kliem biex niddeskrivija l-mużika. Nista' ngħidlek x'tista' tagħmel fl-opinjoni tiegħi. Il-mużika tista' tispira, tfakrek, tkisrek, tispirak, tfakrek f'ċertu nies, tnessik u trawwem imħabba ġo fik. Dawk is-seba' affarijiet għalija ma nħossom bl-ebda mod li bil-mużika. Jiena sallum il-ġurnata pereżempju nkun les mix-xogħol, nitfa' playlist ta' xi ħaġa u toħroġ pereżempju nisma' song fuq il-playlist. U ngħid di tfakkarni f'mument, jew di tfakkarni f'xi ħaġa, jew di tfakkarni f'xi ħadd, jew għaddejt minn xi esperjenza. Sewwa? Jew tkun qed tmexxi xi musical u ċertu song tfakkrek fit-tfulitek. Jew biċċa mużika tispirak, tisma' xi ħadd ieħor, tara xi ħadd ieħor jiddereġi. Bħala artist tispirak li tkun aħjar. Tkun għaddej mid-dwejjaq, tisma' ċertu mużika, tista' tnessik, tista' tesplodi bidmuħu bl-emozzjoni. Għalhekk hija sabiħa. U tfiq xorta. Tneħħi ċertu dwejjaq li tgħid tistra kelli bżonna dik. Għalhekk għalija hija l-eqreb ħaġa għal
għall-lingwa talla li għandna fl-opinjoni tiegħi. To magic. M'hemmx kelma oħra biex tiddeskrivija. Jiena diffiċli, issa jiena bniedem sensittiv imma naħbi ħafna. Diffiċli biex nibki. Imma l-mużika, meta nisma' ċertu mużika, nista' ngħidhomlok, inkun għaddej ġifieri li id-dar u ngħid ħanitfa' dik għax għandi jabtet nismagħha. Il-biki li nibki. Waħdi, nkun qed insuq nolfoq. L-ebda ħaġa f'ħajti ma twassalni sa dik l-emozzjoni. Xej. Ma nafx hekk mhux qed nagħmel sens imma qed nisimgħek u nafx inti tajt, però jiena nemmen ma nafx hekk ġiet studjata di, ma naħseb rajt xi ħaġa darba. Nemmen li ċertu noti jaffettwaw id-DNA ta' persuna. Jiġifieri dik il-melodija li lilek iġġelek tolfoq mhux għax it resonates ma' DNA tiegħek. Li jiena, ġifieri aħna kollha differenti. Eżatt. DNA ta' kollha differenti u kulħadd għandu dik it-tune li it resonates. Per eżempju, jiena minux issa sib xi ħaġa fuq YouTube fejn għat imma meditazzjoni tajjeb imma bil-mużika li veru ġbitni imma kien hemm xi ħaġa fiha sound li meta għalaqtajnejk għaddejtlu pjaċiru undu ngħid li kienet xemejek xemejek music u bdejt ngħid l-Ingliż this music speaks to my soul. Għat li ġin-nifsi ġifieri min forsi qed jismana u fiċċuha dik il-mużika li ċċaqalqek isek minn ġewwa. Diki. Tesprimi ħafna emozzjoni. Huwa lingwa universali, m'hemmx. Ovvjament jiena nara bħala s-supreme power tal-arti. Il-mużika hija l-ultimate. Would be a very sad world jekk għandna tkun dinja kemm xejn kera mingħajr l-arti speċjalment il-mużika għalija. Ma dik xi tfisser għalija l-mużika. Hemm xi ħolma li għadek qed tiġri warajja, apparti li nafu li issa titsib il-ħin. Nikkomponi. Tikkomponi. Żewġ affarijiet. All right. Żewġ affarijiet. Nikteb mużika ta' film u nikteb musical. Okay. Musical na iktar realistika at this point in time. Film ħarir iktar far-fetched. Ma mhux impossibbli. Mhux impossibbli ħafna filmmakers Maltin li huma bravissimi li l-films tagħhom imorru wkoll barra minn Malta. Jiena onestament jekk nintaqa' ma' xi ħadd li jifhem fil-mużika tal-films nista' nagħmel ġimgħa ngħid u ma neqafx. Il-sabi drawni sa pereżempju meta jiġu għandi nitfa' pereżempju YouTube u score analysis, music to film. U nibda norijom xena d-dejja bil-mużika. Araw guys, araw di għat jgħamela lek, da għat jgħamela lek, għaw di trilla tapposta, għax għat jgħamela lek fi xena. Kemm inħobbom. Ek, għalija l-iktar bravura għalek semmejt il-John Williams l-ewwel, għax daħaj kolli mur infittxu, Iwa, dali kiteb Star Wars, Superman, the big ones, Jaws, Indiana Jones, E.T., Harry Potter. Dik it-tju ta' Harry Potter. Bravo wis, huwa surreali. U jidħol f'ċertu dettall li l-lum intilfet fil-mużika tal-films, ma dex daqsek li jgħidula Mickey Mousing. Mickey Mousing hija ma' kull moviment li jattara fil-film qed tesprimi ruħha fil-mużika. Ġifieri jekk wieħed waqa' ma nafx ma qatt ma rajtu. Eżatt, Indiana Jones pereżempju, The Last Crusade tiftakar l-ewwel xana jkun fid-deżert u jkunu qed jiġru warajh. Hemmhekk hemm xi 35 musical cue assoċjata mal-film. Li inti taf x'inhu jiġri mingħajr ma tara il-film. Dik għalija hija hemm bravura, imma dik bravura assoluta. Pal Tom and Jerry, bażikament.
tisma' l-mużika ta' Tom and Jerry, taf x'inhu jiġri minn qed mingħajr jiġri ma wara tara, min, minn daqshekk. qabdu x'ġara, Daqshekk. jekk waqa' xi ħaġa fuq, jekk weġġa. Daqshekk. Vera. Dik hija bravura a step further għalija. Proset. Tallimt ħafna, Ejja, dak laqwa. Tallimt ħafna Dak laqwa. minn dal-podcast. Ekku hekk illum il-ġurnata għandi rispett ħafna ikbar lejn. Thank you. Minni xejjer idejh. Minni xejjer idejh. Għax issa naf x'inhu jiġri. Iva. Hemm ħafna iktar komplessità fl-arti li nagħmel. Jiena smani, jiena ċerta li għadek żgħir, għandek jekk Alla jrid ħajja twila qudiemek. Thank you. U jiena ċerta li għalkemm għat li niktab mużika ta' film naqra farfeġġd. Xi darba nasal. Naħseb xi darba Kana ħankun jrid. qed nara movie Ejja. u nara kompożizzjoni. Ah. Ryan Paul. Hemmhekk ngħid Abela. għext ħajti. Okej, għamilta ħajti. Hemmhekk bucket list. Proset. Grazzi. Qabel ma titlaq, Iva. għandi xi affarijiet għalik. Wejja, thank you. Thank you. Mela hekk għandi fwieħa. Oh. Grazzi lil Tashbix Perfumery. Proset. Għawek għandi naqra ta' xema grazzi lil Valletta Glass. Proset kollox sissa. U ma nafx meta ħajkollok ċans tmur Wejja. trattament grazzi lil Majoka Spas. Tajjeb. Imma titwedni li tmur. Kemm ħan nirringrazzja, grazzi ħafna. Li Kemm għandi tim kollu bżonna ta' li-tim kollu. Li tim kollu ta' kellimni. Kombinazzjoni ċempilt, sħabi, milux, għax aħna tant mużiċisti tant kemm inġorru affarijiet. Għatalom, guys, kemm għanna bżonn Spa day. bukjaw, spa day, massaġ, Tajjeb. Umbad bella kafe wara. Grazzi ħafna, salvajt li ħajti. Proset. Thank Grazzi you. ħafna, vera ħadd pjaċir li sirt naf lilek. Grazzi. U nispera li inspirajna ċertu nis biex imorru jfittxu il-mużika, Iva. biex ma jaqtawx album jekk Ekku. it-tfal tagħhom għadhom ma sabux Triqthom. il-linja u triqthom. Insomma. Iva. u Grazzi għallimnihom tal-istadina. ukoll. Grazzi lilek. Grazzi. Qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill sponsors personali tiegħi il-Morgan tal-ħwejjeġ, il-Wedge Studio għal xar, lil Tanja ta' Excel għal makeup, lil Dwifer u Luxonas Asset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jum iġjub lilkom minn Mercedes-Benz Malta, Welby's Supermarket, Me Direct, KFC, Majoka Spas, Positive Parenting Malta, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi.